L-eks ambaxxatur ta' Malta l-Unjoni Ewropea Richard Kakia Caruana diġà tħallas is-somma ta' aktar minn 230,000 euro huwa se jieħu wkoll 5,900 euro fix-xahar għal sentejn. Dan żvelah il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella fil-Parlament filwaqt li ikkonferma li l-kuntratt ta' Kakia Caruana kien wieħed oxxen. Skont tarif li l-Ministru George Vella ta' fil-Parlament Richard Kakia Caruana tħallas is-somma ta' ftit iktar minn 167,000 euro bħala benefiċċju ta' tmiem tal-impjieg. Tħallas ukoll skont il-kuntratt is-somma ta' ftit iktar minn 36,000 euro, ekwivalenti għal 3 xhur paga bħala benefiċċju ieħor ta' tmiem tal-impjieg. Min barra dan ħaw ukoll is-somma ta' ftit aktar minn 35,000 euro, ekwivalenti għal 88 ġurnata lif illi kien baqalu bir-rata ta' 399 euro kuljum. Dawn l-ammonti kollha ma kinux taxxabli. Barra minn hekk huwa intitolat ukoll għal benefiċċju ta' 5,923 euro fix-xahar għal perjodu ta' sentejn bħala allowance tranzizzjonali sakemm issib impjieg. F'Ottubru li għadda, Lawrence Gonzi li dak iż-żmien kien Prim Ministru kien qal li Richard Kakia Caruana kien se jkun qed jgħin lill-Gvern f'dak li għandu x'jaqsam mal-Unjoni Ewropea u kien qal li Kakia Caruana kien se jagħmel dan mingħajr ħlas.